177,645 euro. Kienet din is-somma miġbura waqt il-maratona ġbir ta' fondi bit-tema "Is-sigurtà tiegħek medda bil-korruzzjoni" li saret matul il-ġurnata tal-bieraħ fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. F'diskors li bih ġab fit-tmiem għall-maratona, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil irringrazzja lil pubbliku ġenerus li kontribwixxa f'din il-maratona li saret bl-iskop li l-Partit Nazzjonalista ikollu fondi bitħejjija għal-kampanja elettorali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fisser kif din il-maratona qed issir f'perjodu fejn il-gvern baqa' għaddej minn fuq kulħadd u ma ta' każ ħadd b'mod partikolari dwar it-tanker li se jkun ankrat fil-bajja ta' Marsaxlokk. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li din l-għajnuna li imamula minn ftit mingħand il-ħafna timla lill-Partit Nazzjonalista bil-kuraġġ biex ikompli jwassal il-vuċi tiegħu u jesprimi tħassib tal-poplu Malti u Awċi fil-waqt li jkompli jinbena bħala gvern alternattiv. Il-maratona bdiet f'nofsinhar wara attività politika f'Marsaxlokk u baqgħet għaddejja sa tard filgħaxija. Matula spikkaw messaġġi politiċi u interventi minn kandidati u uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista.